Jien nagħmel dan ix-xogħol dis-sena nagħlaq 50 sena. Nagħmel dan ix-xogħol. Jiena bdejtu peress li ommi, in-nanna u l-familja kienu jinżġu. Missieri kien bidwi raħħal u kien ikanna s-suftannaġġ. Dik il-banketti hija banketta partikolari li rajt niluża. Fil-fatt qiegħda ma' dik il-magla l-unika new li għandi li juża dak it-toqb huwa l-istil antika u dak in-new li għandu mal-150 sena li dejjem intiret mill-familja. It-toqb qegħdin apposta biex inti żżomm fin-nofs tal-newl, inti ma timxejx minn man-newl, inti taħbad għax inti tagħti id-daqqa in-newl jimxi minn miegħek, allura biex fl-antik kienu jżommu u joqogħdu hemm. L-inwiel kienu jinstabu f'ħafna djar kemm Malta u anke Għawdex sa 70 sena ilu, kull familja kien ikollha newl. Jiena kont il-11 il-waħda minn 12 fil-familja. Fil-fatt dan in-newl li għandi hawnhekk għandu ma' 45 sena, għaliex jiena kont nara l-ħuti u l-ommi jinżġu u jiena kont irid nagħmel bħalhom. Peress li jiena kelli biss 5 snin, sintendi newl biex saqajja jlaħqu miegħu ma kenniex. Allura kont il-mama kienet għamlet li newl li hija l-magna li niżġu fuqha apposta. Joġobni ħafna n-newl anke waqt li tkun qed taħdem dak il-ħoss partikolari. Hija xi ħaġa li lilek twensek. Waqt li kien ikollna l-bejbis jiena niftakar in-nanna pereżempju minna kelli l-kuġini żgħar, waqt li tkun qiegħda tinseċ kien ikollha ħabel tal-bennina tal-bejbi kien ikun marbut ma' saqajja biex il-bennina tal-bejbi kienet bennu fl-istess ħin u kien jorqod. Fl-istess ħin kien anke wkoll jisma' l-ħoss tal-injam. Allura għalih kien il-mużika ta' dakinhar li llum ma tantx għadek tismagħhom. Jiddependi, jekk jiena ħanagħmel kuta tas-suftannaġġ l-ewwel irid darba f'sena inġiżżu n-naġa u din tinġeż bejn April, Mejju sa Ġunju. F'Lulju fil-17 ta' Lulju kienet tkun il-festa ta' Sant'Anna u kien kulħadd imur jintafa' l-baħar jaħsel is-suftannaġġ. Dik kienet esperjenza li ma ninsiha qatt. Konna ninżlu ġifieri nkunu ħafna nomu naħslu s-suftannaġġ ġol baħar. Illum ma tantx tista' tagħmel dik il-biċċa xogħol. L-ewwel għandek il-proċess biex taħslu, u mbagħad trid tażlu u jekk tagħmlu waħxon biex tagħmel il-purkan u t-tapiti għall-art. U jekk tagħmlu rqiq, kienu jagħmlu minnu l-kabozza li kienu jilbsu għal kowt kbir tal-irġiel, kienu jużaw ħafna, għal kut rilqaq u anke l-ħwejjeġ. Pereżempju Mistar Franella kienet tkun magħmula mis-suftannaġġ irqiq. U l-meravilja hija wkoll sabiħa għaliex minn ħajta ħadd tagħmel id-drab. Mid-drab inti tagħmel li trid int. Jiena niftakar biss tal-familja konna niżġu tapiti, il-gverta, il-kotra u anke l-irqiq għall-purkan. Kienu jużaw biss il-qoton li kienu jużraw hawn f'Malta u Għawdex fir-Raba, fl-Għeliqi u s-suftannaġġ li hija l-prima materja. Allura kien ikollna kemm għax-xitwa u kemm għas-sajf. Biex nagħmel il-motwa u għarromblu tal-ħajt biex jiena nkun nista' nagħmel id-drab. Qabel nkun irid nuża s-sefħa li huwa tilar biex jiena nagħmel kobob, irid nagħmel motwa li jkun fiha 400 ħajta. Allura konna nużaw is-sefħa. Mis-sefħa konna nagħmlu l-motwa u mill-motwa konna nagħmluha fuq in-newl u mbagħad konna nkunu 3 min-nies biex jiena nkun nista' nibda ninseċ id-drab. Issa hawnhekk għandek il-saqajn ngħidulhom jew l-irfejs. Jiena qed inħarrikhom biex inbiddel u nġib id-disien. Ma nużax dejjem l-istess waħda. Fejn jien għandi d-disien biex indaħħal id-disien hawnhekk hawn ħajta, dik il-ħajta ngħidula nira. U dik in-nira hija partikolari għaliex fin-nofs għandha toqba minn fejn tgħaddi l-ħajta. U kull ħajta għandha nira għalija.
Ġifieri b'din il-motwa hawnhekk għandi 300 ħajta, ġifieri hekk ukoll għandi 300 nira. Għandi 4 xtejqiet, 1, 2, 3, 4. Għandek 4 fuq u 4 isfel biex huma jżommu n-nir. Hawnhekk imbagħad għandi la safar ngħidulhom għax inti wittallaw tiżżel saqajk ishom qegħdin itiru. La safar u għandek it-tarjola. Li din qiegħda żommhom u tibbilanċhom iridu jkunu bil-eżatt u tkun fin-nofs. Dawn huma tal-forma ta' dan in-newl li kienet għamlet għalija 75 sen ilu. Imbagħad din nara din qiegħda minn njama antika ħafna iżjed. Fil-fatt għalhekk qiegħda differenti, dik antika iżjed imbagħad. Mill-qawl Marzu Marzurello kienu jkissru l-most fil-rixtellu, tant kienu jaħdmu u jinżġu f'Marzu, għalhekk kienu jgħidu jkissruhom għaliex tant kienu jużawhom waqt li jkunu qegħdin jaħdmu. Issa dan huwa r-rixtellu li aħna nagħmlu bih il-motwa. Ir-rixtellu għandu snin wisejn ħafna. Tgħaddi l-ħajta waħda minn ġo fih. Issa qegħdin taraw dawn l-għodda kienu kun kollox magħmul bil-idejn l-antik fl-antik. U kienu jagħmlu manka huma, ġifieri il-Mastru Daxxa kienu kollu xogħol partikolari li jagħmel l-għodda ta' snajja il-Mastru Daxxa stess. Fl-antik kienu jgħidu isek mekkok tant kemm tredden, għaliex aħna minn flok il-labra tal-lum kienu kun fiha ħajta rqiqa u konna ngħadduh biex niżġu bih. Kienu jużaw il-mekkok. Ma kienux jużaw din il-labra kbira, imma peress aħna għamilna dan il-labar il-kbir ma' żmien biex nużaw ħajt oħxon. Il-mekkok konna nużaw biss għal ħajta rqiqa. Kienu kun hemm nisa li jew t-teffejja li biex tagħmel is-sefħa, kienu kun hemm maroħla li dejjem tagħmel ir-rombli tal-motwa. Jiġifieri din ma kienx tkun taf tinseċ imbagħad, jew inkella n-nissiġa. Kienu kun hemm l-irġiel li kienu bil-bima jew biż-żiemel jew bil-ħmar iġorru l-karettu nid-drappijiet. Id-drappijiet kollha kien ikollhom l-isem tagħhom biex jaraw il-familja minn kienet tkun. Ġifieri kien hawn industrija qawwija ħafna meta niftakar jiena waqt tkun żgħira. Fil-fatt jiena kont nagħmel dan ix-xogħol, illum nagħmel dan ix-xogħol kollu għax kont niġri mal-mama u niġru mingħand in-nies mingħand waħda l-oħra. U peress li kont nara lil ommi tagħmel kollox, tallimt nagħmel kollox jiena mbagħad. Tfal jieħdu pjaċir jaħdmu as hobby u fis-sajf għaliex fix-xitwa bell-iskola u bell-xogħlijiet tagħhom ma jinteressawx ruħhom f'dan l-affarijiet, imma biex huma jagħmlu xi ħaġa sabiħa għad-dar tagħhom iva. Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maple Bakery, Health and Beauty by Browns, Mannarino Caterers, Virtu Ferries, The Fork and Cork, Tamena u Estetika, The Cosmetic Clinic.